Enja mill-Partit Nazzjonalista l-ex viċi sindku f'Taslima Cyrus Engerer jitkellem f'programm fuq One Radio immexxi minn Manuel Mikallef dwar l-istat li jinsab fih il-Partit Nazzjonalista. Illum il-ġurnata qiegħed nara li l-Partit Nazzjonalista qiegħed jitlef il-prinċipji demokratiċi illi jgħid tant iġilet għal-jom. Qal li l-Partit Nazzjonalista qed juri wiċċ ieħor bil-paroli jgħid li huwa miftuħ għal kulħadd imma fir-realtà jalaq il-bib f'wiċċ in-nies. Semma dħul tad-divorzju u qal li Lorenz Gonzi huwa l-ewwel Prim Ministru Malti li għażel li ma jirrispettax il-votiva ta' aktar minn 53% tal-poplu. Il-Prim Ministru iddeċieda bħal l-ebda Prim Ministru li kellna qabel f'dan il-pajjiż illi imur kontra r-rieda tal-maġġoranza fil-Parlament. Issa nerġa' ngħid il-Prim Ministru għalkemm huwa kap ta' partit huwa il-Prim Ministru tal-Maltin u l-Awċin kollha bħalissa. U għal daqstant hemm id-dmir morali illi timxi skont ir-rieda tal-maġġoranza. Tkellem dwar il-passibes li ħa biex jirreżenja mill-Partit Nazzjonalista li fi kliemu illum qed jitfarrak biċċa biċċa. Tkun ilek taħdem ġo partit, tkun qed taħdem u tibni politika, u kont tipprova tkabbar dan il-partit. U mbagħad f'daqqa waħda taraħ jitfarrak quddiemek biċċa biċċa matul dawn l-aħħar ftit snin mill-2008 li dawn, ġifieri tara bil-mod il-mod jitfarrak quddiemek huwa ta' dispjaċir. Jgħid li fil-Partit Nazzjonalista hemm ħafna nies oħra li jaħsbuha bħalu. Hemm ħafna nies oħra, ħafna nies li jinsabu mdejqin bis-sitwazzjoni kif tinsab bħalissa fil-Partit Nazzjonalista, sib backing kbir minnhom. Nisa ngħidlek li f'kull livell tal-Partit Nazzjonalista hemm nies li jaħsbu bħali. Lil dawn in-nies Cyrus Engerer ħeġġiġhom li jagħmlu l-pass li jagħmlu għax il-prinċipji tagħhom m'għadhomx dawk li ħaddan il-Partit Nazzjonalista. Cyrus Engerer li tkellem ukoll mal-ġurnal Kulħadd ikkonferma li huwa l-Partit Laburista li llum huwa verament miftuħ għan-nies. Nista' nkonferma l-Partit Laburista kemm hu miftuħ għan-nies, kemm hu miftuħ għad-diversità ħalli jkun hemm tibdil illi ħajġib ħajja aħjar għaċ-ċittadini ta' dan il-pajjiż.